ċifri tal-Isptar Mater Dei juru li bejn 22 ta' Deċembru u l-1 ta' Jannar li għadda, fis-soli tal-kardjoloġija tal-Isptar Mater Dei saru 58 operazzjoni urġenti u 29 interventi ieħor li kienu pjanati. Dan jirriżulta fi kważi doppju tal-interventi pjanati tal-qalb li saru fl-istess perjodu ta' festi ta' sena qabel. F'intervista ma' TVM News, id-direttur mediku tal-Isptar Mater Dei, Dr. Calvin Cortez, saħaq li s-servizzi urġenti tal-kardjoloġija baqgħu għaddejjin b'mod kontinwu fil-perjodu festiv, bl-istess livelli ta' kura u aċċessibilità li jingħataw matul is-sena kollha, l-istess il-proċeduri pjanati. Ippjanati fil-qalb hija kelma kbira. Ċfir fil-qalb hemm limit kemm tista' tippjana, għal-raġun li inti test li tkun qed tagħmel, l-intervent li tkun qed tagħmel, ħafna drabi dik riżultat li jiddetermina x'għandu jsir lill-pazjent. Jiġifieri għalkemm ikunu ppjanati, fil-verità mhumiex proċeduri li jistgħu jistennew ħafna. U għafakkar kif il-professjoni medika m'għandix ħinijiet u festi. Barra mill-ħinijiet tax-xogħol tat-tobba, tan-nurses, tal-electrophysiologists, tar-radiographers, hemm dak li jgħidu l-on-call, ġifieri ikollna grupp ta' nies ftit minnhom ikunu hawnhekk qegħdin jistennew sabiex il-pazjent jiġi u oħrajn ikunu qegħdin mid-dar u jiġu jitlu mill-ewwel fi ftit ħin biex jagħmlu dawn l-interventi f'ħinijiet li jkunu barra mill-ħinijiet tax-xogħol tagħna bil-lejl, ħdud, ġratta tal-miliet, l-aħħar tas-sena, l-ewwel tas-sena, dejjem dawn in-nies jidħlu. Id-direttur mediku innota l-ħsara li jistgħu jagħmlu rapporti b'allegazzjonijiet li skontu ma jirriflettux ir-realtà klinika. Ħsara tista' tkun ta' żewġ kategoriji fl-opinjoni tiegħi. Wan li l-istaff tagħna jiġi demoralizzat u aħna l-istaff tagħna minnaw nsemmilhom kollha nistma'hom ħafna x'qed jagħtu xogħol u servizz ogħla mis-servizz li jagħta f'ħafna pajjiżi Ewropej u f'ħafna stati Ewropej u tieni ħsara tista' ssir lejn il-pazjent li forsi jħossi sintomi u jgħid aħna ma mmurx il-Mater Dei għax forsi ma jaqdunix, mentri mhux il-każ aħna l-pazjent naqduh kull ħin kull mument, kull proċedura li tissir dak il-ħin, issir dak il-ħin. Ma' TVM News, il-Ministru għas-Saħħa Ġo Etienne Bela qal li mhu veru xejn li hemm xi tip ta' tilwima bejn il-Ministeru għas-Saħħa u infermiera fid-Dipartiment tal-Kardjoloġija. Qal li kienet it-tmexxija tal-MUMN li eskalat azzjoni industrijali li pruvat waqqaf l-operat ta' dan id-dipartiment. Żied li l-Ministeru ħass li din kienet azzjoni sproporzjonata li tista' tipperikola l-ħajja tal-pazjent u għalhekk ma kellu ebda triq oħra li opponija fil-qorti. L-imħallef Miriam Heyman għarfet li din l-azzjoni kienet ta' periklu għal servizz tas-saħħa essenzjali u d-direttiva tal-Union ġiet iddikjarata illegali u twaqfet.